Bħalissa il-Knisja f'Malta u dik madwar id-dinja tinsab f'mixja biex tisma' id-diversi esperjenzi u idejat tan-nies sabiex tirrifletti u tifhem kif tista' tkompli twassal il-ferħ tal-Evanġelu illum. Din il-mixja flimkien fil-Knisja tissejjaħ Sinodu. Il-Papa Franċisku qed jistidinna il-koll biex nieħdu sehem f'dan il-proċess biex tissaħħaħ l-għaqda, il-parteċipazzjoni u s-sens ta' missjoni fil-Knisja. Int tista' tagħti s-sem tiegħek f'dan id-dialogu billi żżur knisja.mt/sinodu jew billi tibgħat email fuq sinodu@maltadiocese.org. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum is-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna tnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-olla ta' smawiet u paċi f'nat il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Inti tneħħi tnubiet tad-dinja ħinna lina. Inti tneħħi tnubiet tad-dinja il-qatt tal-tana. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox il-qalb ta' ibnek mimlija b'kull virtu ita ġieħ kbir għalina l-bnedmin. Għamel din il-qalb għajn tad-doni tas-sema timlina b'kull grazzja u li aħna nżommu dejjem quddiem għajnejna il-ġid kbir ta' mħabbita lina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej, arawni, jien se nfittex in-naċ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Bħalma r-raj jaħseb fil-merħla tiegħu meta jsib ruħu f'nofs in-naċ imxerda tiegħu, hekk naħseb jien fin-naċ tiegħi u nsalvahom minn kull fejn xterdu fi żmien is-sħab u s-swied tal-ajru. Noħroġhom minn qalb il-popli, niġiborhom mill-artijiet, inġibhom lejn arthom, nirhom fuq il-muntanji ta' Iżrael fil-widien u l-medjiet kollha tal-art. F'Meradnina qatt nirhom u fuq l-iġbla għolja ta' Iżrael tkun merathom. Hemm jinxteħtu f'Merabnina u jimirħu f'Art tajba fuq il-muntanji ta' Iżrael. F'Meradnina qatt nirhom u fuq l-iġbla għolja ta' Iżrael tkun merathom. Hemm jinxteħtu f'Merabnina u jimirħu f'Art tajba fuq il-muntanji ta' Iżrael.
Jien stess nira r-raġġ tiegħi u jien inserraħhom oraklu ta' Sidi l-Mulej. Jiena nfittex il-mitlufa, irreġġa' lura l-mxerda, ninfaċċa l-ġrieħi tal-miġruwa u nqawwi l-marida. Inħares is-smina u l-qawwija nirhom bil-ġustizzja. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajl il-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Flimkien. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jħodni, hemm u jrejjaqni. Flimkien. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni. Flimkien, il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Inti tħejji mejda lija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwar li. Flimkien, il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Flimkien, il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, l-imħabba ta' Alla sewbet fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu li kien mogħti lilna. Mela meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien miet għall-ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla wrina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina aħna li konna għadna midinbin. Kemm aktar u aktar issa li aħna ġustifikati b'demmu insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna għdewwa ta' Alla, tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm iktar issa li aħna ħbib tiegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija. Il-kelma tal-Mulej. Jien ir-raj tajjeb jgħid il-Mulej, jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej u l-kittieba din il-parabola. Minu dak foskom li jkollu 100 naġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba jifraħ biha u jerfa'ha fuq spalleħ. Imur id-dar, isejjaħ għandu lill-ħbieb u l-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom l-istess jiġri fis-smawiet. Ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' ndiema. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Qalb ħanina li tgħader li taħfer kif ħabbejtna nixtiequ nħobbuk. Dan huwa l-kliem mill-innu Tina l-Ħlewwa miktub minn Duncan Bsajla bil-mużika ta' Maestro Karwana, innu verament sabiħ illi jesprimi propju dak li qed niċċelebraw illum fis-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Meta aħna inħarsu lejn Ġesu, lejn il-qalb imqazza tiegħu, aħna niftakru fl-imħabba
kbira tiegħu lejna. Dik ix-xmara ta' mħabba li aħna fil-ħajja tagħna nilqgħu u li tibdel il-ħajja tagħna l-aħjar għax tfakkarna li aħna ulied maħbuba ta' Alla. U l-qari tal-lum, il-kelma tal-Alla llum, bl-enfasi li hemm fuq ir-raj it-tajjeb, turina propju xi tfisser din il-qalb imqazza ta' Ġesu. Fil-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel għandna dil-figura ta' raj illi jieħu ħsieb lin-naċ jindokrom biex ifisser Alla li hu r-raj tal-poplu tiegħu. Hemm żilta verament sabiħa meta jgħid jiena nfittex il-mitlufa, inreġġa' lura l-imxerda, ninfaxxa il-ġrieħi tal-miġruha u nqawwi il-marida. Hemm din l-imħabba kbira li turi ruħha fil-kura u għalhekk imħabba li tfisser viċinanza, kompassjoni u tenerezza. Din hija l-qalb imqazza. But anke fis-Salm, dan is-Salm tant magħruf li però jesprimi verament il-mulej minnu għalina, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. U hu li qed jiggwidani għax iħobbni u mqar jekk nimxi f'wiet mudlam jgħid is-Salm ma nibżax meħsara x'inti miegħi. Inti miegħi. Ja din l-imħabba kbira ta' Alla li turi ruħha f'din iġbija sabiħa ta' raj illi qiegħed imexxi lilna tagħna. Mbagħad fil-Evanġelju llum għandna dik il-parabola sabiħa li qal Ġesu illi turina propju għal bħanina li tgħader li taħfer. Ġesu jgħid illi dar-raj kollu 100 naġa tintiliflu waħda iħalli id-99 u jmur jfittex lil din in-naġa li ntilfitlu. U meta jsiba, araw x'jagħmel meta jsiba, mhux jinkorla magħha, isawwata, jgħidilha x'għamilt, imma jifraħ biha, jerfaħa fuq spallejh u jieħodha lura u jgħid lin-nies ejjew ifirħu għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Araw din il-qalb ħanina li tgħader li taħfer. Din il-qalb kbira ta' Alla li urina Ġesu propju bil-ħajja tiegħu, bil-kelma tiegħu urina kemm huwa Alla li din l-imħabba jesprimija fil-viċinanza, fil-kompassjoni, fil-tenerezza. U jien nixtieqkom anke tinnotaw ħaġa importanti ħafna f'din il-parabola. Innotaw kif jagħmel minn kollox dan ir-raj xbija ta' Alla, ma jagħmel minn kollox għal naġa waħda. Biex juri illi kull bniedem, kull ħajja umana hija importanti. M'hemmx distinzjoni bejn din importanti u din inqas, bejn din tiswa u din mhix daqshekk ta' valur. Kull persuna u kull ħajja umana hija importanti. U għalhekk dan ir-raj li jagħmel minn kollox għal waħda biex jurina Alla li għalih aħna il-koll importanti, il-koll niswew. Lilna l-koll jixtieq jurina l-imħabba tiegħu u speċjalment imbagħad għal min huwa vulnerabbli,
għal min ibati anke b'xi kundizzjoni, għal min dbiet b'xi mod jew ieħor. Din hija l-imħabba kbira tal-qalb imqazza ta' Ġesu lejna. U dan li qed niċċelebraw illum, u llum nitolbuh il-mulej biex aħna ikun esperjenza ta' din l-imħabba tiegħu lejna, ta' din qalb ħanina li tgħader u taħfer. Li dejjem nemnu din l-imħabba ta' Alla lejna u li tajjeb nagħmlu dit talba wkoll il-mulej għamel lill-qalb tagħna tkun tixbaħ lil tiegħek. Li kif jagħmel Alla magħna din l-imħabba kbira tiegħu lejna, aħna wkoll hekk nagħmlu mal-oħrajn, ħalli l-qalb tagħna tkun tixbaħ lil tiegħu. Flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen fala wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla dawl minn dawl Alla veru minn Alla veru. Imnissem mhux magħmuna tora waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn iwies kont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-lemmin tal-missier u għandu jeġġeġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fil-Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqal ma'mudija waħda l-maħf nistenna l-qawma mill-mwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Filwaqt li nirringrazzjawk mulej tal-imħabba kbira tiegħek lejna li kull wieħed u waħda minna ejna biex aħna ikonna il-qalb tagħna tixbaħ lil tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-għajnuna tijek il-morda kollha niftakru fil-morda fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu mod speċjali għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li jbatu bi problemi ta' saħħa mentali biex isibu l-appoġġ u solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex int tilqaħħom fi ħdanek tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlek illum watina qalb li tixbaħ lill-qalb tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej l-mħabba bl-qis tal-qalb ta' ibnek il-Aziz biex is-sagrifiċċju li sejrin offrulek ikun joġbok u jpattilek għal ħtijietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U meta ntrefa fuq is-salib b'imħabba tal-aġeb tali lu nnifsu għalina, minn ġenbu minn fuq ċerret demm u ilma u ħarġu s-sakramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, ożanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi bil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mieqa dejt tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għattilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallina Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru mill-ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla danu li jneħħid nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu għamil Mulej li s-sagrament tal-imħabba tiegħek iħeġġiġna b'imħabba qaddisa ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitalmu lilu fħutna u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Bħalissa il-Knisja f'Malta u dik madwar id-dinja tinsab f'mixja biex tisma' id-diversi esperjenzi u idejat tan-nies sabiex tirrifletti u tifhem kif tista' tkompli twassal il-ferħ tal-Evanġelu illum. Din il-mixja flimkien fil-Knisja tissejjaħ Sinodu. Il-Papa Franċisku qed jistidinna il-koll biex nieħdu sehem f'dan il-proċess biex tissaħħaħ l-għaqda, il-parteċipazzjoni u s-sens ta' missjoni fil-Knisja.
Int tista' tagħti s-sem tiegħek f'dan id-dialogu billi żżur knisja.mt/synodu jew billi tibgħat email fuq synodu@maltadiocese.org. Fis-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu, nofru dan ir-rożarju b'talba lil Mulej biex jagħtina qalb tixbaħ lil tiegħu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-tweled għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern, ħuġġana l-rwieħ kollha u jniddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott. Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-tweled għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġana l-rwieħ kollha u jniddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt. L-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina l-inti omna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarista minna tal-infern. Kull ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missilna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina l-inti omna li kisma tal-btana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarista minna tal-infern. Kull ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missielna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missielna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibir kinti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibir kinti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijak imbirkinti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijak imbirkinti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern. Hu ġenera l-weħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħ lewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk lejnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament dil-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek. Oħanina. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Ma ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kibir kinti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Misdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Merta qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana tella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf talla li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Isma' nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Isma' nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddieshom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fuq is-sittajja tas-sema idfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej warus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe jkun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażis tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka kbirhom Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
di fronte al grido di fame, ogni sorta di fame, di tanti fratelli e sorelle in ogni parte del mondo, non possiamo restare spettatori distaccati e tranquilli. F'kull parroċċa f'Malta, is-Sibt 25 u l-Ħadd 26 ta' Ġunju li ġej, bl-offerta tiegħek se tkun tista' tgħin lil Papa Franġisku biex ikompli jgħin lil persuni fil-bżonn f'kull rokna tad-dinja u jkompli jmexxi l-Knisja. Biex nagħtu dinjità lil kull bniedem hemm bżonn il-ġenerożità ta' kulħadd.